Merħba minant Mirjam Kassar ħanajdu flimkien l-alfabet Malti. A, B, C, D, E, F, G, G. Ein, H, H, I, E, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, W, X, Z, C. Dawk huma 30 ittra tal-alfabet Malti. Il-vokali huma 6. A, nibdew mill-A, E, I, O, U, I, E. Kelma li fiha il-vokali A, tank. Kelma li fiha il-vokali E, lews. Niġu għal I, kelma li fiha il-vokali I. Vit. Vit. Imbagħad kelma li fiha il-vokali O, għandna il-kelma bott. Kelma li fiha il-vokali U, boot. Kelma li fiha il-vokali IE. Il-vokali kif innutajtu għamiltilhom sink taħtom. Bieb, mela. Tank, lews, vit, bott, boot, bieb. U dal-kliem markajtilhom il-vokali. Għaliex jgħini naqra. Issa dawn huma 12 sentenza, il-kliem tagħhom jibda bil-A, għax din hija l-istorja tal-ittra A. L-ewwel waħda l-art tiżloq, nipprova nagħmilha highlighted, imma l-art tiżloq, ħankompli bil-cursor, hawnhekk l-art għamilta skura, bold, l-art tiżloq. Imbagħad bil-kelma ajkla, l-ajkla qiegħda skura, l-ajkla ittir fl-oli. Bil-kelma l-arblu, għamilt il-għanda l-arblu għanda l-artiklu ġvera, l-arblu tal-bandiera. Bil-kelma aħmar, l-aħmar, il-bżaru, l-aħmar. Imbagħad għandna l-azzar, qed taraw l-azzar hija miktuba skura, l-azzar tal-vapur. Azzar kif tafu huwa tip ta' ħadid. Imbagħad bil-kelma aħbar, ħadd aħbar sabiħa. ħadd aħbar sabiħa, bil-kelma aħdar, il-bżaru l-aħdar, immorru għal ħxejjex u ġvera il-bżaru l-aħdar. Imbagħad bil-kelma arka, għandna l-arka ta' Noè, l-arka ta' Noè, bil-kelma artist, l-artist famuż li jpinġi jew ipitter jew skultur u jkun famuż. Niġu għal-kelma l-ankra, l-ankra tal-vapur, l-ankra tal-vapur. Il-kelma anġlu, morru fil-festi, il-festi tal-Maltin, l-anġlu tal-bradella. Bradella hija dik il-biċċa amara li fuqha ikun hemm l-istatwi u ma l-istatwi nsibu ħafna drabi l-anġlu. L-aħħar kelma hija fi żmien l-antik, fi żmien l-antik, żmien tan-nanniet u l-bużnanniet tagħna. Mela daw kienu 12 il-sentenza qasira bil-kliem
li jibda b'littra A. U għaw fuq għandna kliem li fihom kelma waħda li fihom il-vokali. Dal-kliem tas-sentenzi ħadtu mill-ktieb ara ġejja ix-xemx għalik. Grazzi u nittama li dawn l-idejja tal-qari jogħġbukom. Saħħa minant Mirjam Kassar.